Fit-23 ta' Lulju, il-kantant ewlieni tal-grupp Wintermoods Ivan Grek se jkun qed itella kunċert bħala kantant solista f'Talis il-Belt Valletta. Bil-flus kollha miġbura se jmorru bris Pottino Kers. Dan il-kunċert se jkun qed jittella wara l-kunċert li tella fl-2016 u fl-2017. Fl-isfond ta' sbuħija tal-Port il-Kbir, Grek se jkun qed jagħmel kunċert live ma' diversi artisti Maltin u internazzjonali. Il-kap eżekuttiv ta' Pottino Kers, Reni Zerafa, għal kif dan il-kunċert qed ikompli jgħin il-messaġġ ta' xogħlijiet u proġetti li jagħmel Pottino Kers. Ivan Grek qal li jinsab ħerqan għal dan il-kunċert u jinsab sodisfatt li se jerġa' jtella dan il-kunċert li bil-flus tiegħu se jmorru għal għan nobli. Grek żied jgħid kif dan il-kunċert se jkanta kanzunetti favoriti minn żminijiet differenti. Il-ġimgħa Grek nida wkoll l-ewwel kanzunetta tiegħu bħala kantant solist. Somebody Like You tinsab fuq il-pjattaforma ta' YouTube u qed tindaq fuq l-istazzjonijiet tar-radju lokali. Huwa ħabbar ukoll li ser jagħti kunċert live f'Williamstown Town Hall f'Melbourne, Awstralja f'Novembru li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.